L-għatx biex tgħin lil ħaddieħor speċjalment dawk vittmi ta' vjolenza domestika wassalha tagħmel il-passu tapplika biex tissieħeb fil-Korp tal-Pulizija. Din hija Kelsey Bugeja, waħda mis-46 rekluta illi bħalissa għaddejjin b'taħriġ intensiv biex finalment isiru pulizija. It-taħriġ akademiku u fiżiku jinvolvi taħriġ prattiku u teoretiku. Ir-rekluta Bugeja qalet illi d-dixxiplina minn dejjem kienet valur li ħadnet u saħqet li dejjem kellha l-ħeġġa biex tara li jkun hemm bidla pożittiva. Għall-ewwel nixtieq inkun ġudistret biex nitgħallem kemm nista' u mbagħad nixtieq immur fil-vjolenza domestika. Min-naħa tiegħu Andre mifsud joħlom illi jilbes l-uniformi tal-Korp wara li ra lil missieru jagħmel dan. Għandi missieri pulizija, dejjem rajtu jmur ix-xogħol b'kuntentezza u b'integrità kbira. U xtaqt inkompli fil-passi tiegħu biex inkompli ngħin il-Malta timxi l qudiem. Waqt żjara li għamel lill-Akkademja tal-Forzi Dixxiplinati il-Ministru għall-Intern Byron Camilleri appella lir-rekluti ġodda biex jitlu għal dan ix-xogħol brieda li jġibu bidla pożittiva f'pajjiżna. Qal li r-rekluti jridu jkunu strumentali biex jġibu fis-seħħ riformi li qed isiru biex jittejjeb l-operat tal-Korp. Il-Ministru enfasizza li sejħa l-Pulizija illi għadha miftuħa hija differenti minn sejħiet oħra li ħarġu fis-snin li moddija. Kif fost l-oħrajn li tieħdet deċiżjoni li wieħed jista' japplika sa meta jkollu 39 sena. Li ħanitlob minnkom huwa li tkunu ambizzjużi. Aħna bħala politiċi, jiena bħala Ministru nista' nagħmel ħafna strateġiji, nista' nagħmel ħafna bidliet. Però l-bidliet li nista' nagħmel jien ikunu fil-karta. Intom biss tistgħu timplementawhom dawk il-bidliet. U jekk verament irridu li jkun hemm bidla lejn affarijiet aħjar fil-Korp tal-Pulizija, intom biss tistgħu timplementawhom. Ħadkunu fl-ases tagħna, ħadkunu fid-depo tagħna, ħadkunu man-nies hemm barra u ħadkunu qed tagħmlu dak ix-xogħol. Il-Ministru fisser kif l-irwol tal-Pulizija inbidel hekk kif ħafna ħidma hija bbażata fuq il-ġbir ta' intelligenza u anke l-użu tat-teknoloġija. F'dan il-kuntest il-Ministru Camilleri saħaq li aktar nies validi se jkunu jistgħu jersqu lejn il-Korp tal-Pulizija. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.